Il-Prim Ministru u l-mexxej Laburista Robert Abela qal li l-Gvern mhuwiex ħajċedi għal pressjoni tal-Unjoni Ewropea biex jitneħħa s-sussidju mill-prezzi tal-enerġija. Fin-naxxar il-Prim Ministru qal li għal kontra tal-Partit Nazzjonalista, il-Partit Laburista fil-Gvern se jibqa' jżomm stabbli prezzi tal-enerġija u mhux se jinġar mal-kurrenti ta' Brussell kif qal se jagħmlu l-Europarlamentari Nazzjonalisti fil-Parlament Ewropew. Huwa spjega li kieku l-Gvern sema mill-Partit Nazzjonalista u għalla l-kontijiet tad-dawl, il-pajjiż kien jidħol ġo ħajt għax qal li din l-azzjoni kienet iġġib effetti li sejjaħ katastrofiċi fuq il-familji u n-negozji. Ir-rimarka li din il-miżura in-negozji frankaw il-miljuni illi qal reġgħu investehom fl-ekonomija fosthom f'pagi aħjar lil ħaddiema. Hawnhekk semma wkoll l-iskema stabilità fuq il-prezzijiet tal-ikel il qalet wassal biex tkun indirizzata l-inflazzjoni għal ġid tal-poplu. Irrikonoxxa li tkabbir ekonomiku ġab l-isfidi fil-pajjiż fosthom l-ammont ta' ħaddiema barranin. Hawnhekk irrimarka li l-Gvern għamel diversi riformi fosthom li jkunu liċenzjati temping agencies. Hawnhekk semma wkoll il-viżjoni ekonomika tal-Gvern li hija bbażata fuq il-kwalità u mhux il-kwantità għal li dan wassal biex jinħolqu l-postijiet ġodda tax-xogħol li ħallsu pagi tajbin anki għal Maltin. Huwa refera deċiżjoni biex ma jsirx l-impjant tal-asfalt fl-imqabba u għal għall-Gvern tirbaħ dejjem il-kwalità tal-ħajja tar-residenti. L-istess qal ġara dwar l-applikazzjoni għal żvilupp ta' supermarkets enormi f'San Ġwan u l-Gvern kien ċar l-applikazzjonijiet bħal dawn ma jagħmlu sens. Tkellem dwar il-proprjetà tal-Gvern u qal li ż-żoni illi jistgħu jiġu żviluppati, il-Gvern se jibdilhom fi spazji miftuħa għal ġid tal-komunità. Dwar l-inkjesta tal-Vitals, il-Prim Ministru qal li il-Partit Nazzjonalista iggranfa mal-konklużjonijiet tagħha u għamilha l-manifest elettorali tiegħu. Tenna li kulħadd għandu jirrispetta il-proċess ġudizzjarju u appella biex ħadd ma jaqa' għal provokazzjoni u kulħadd jibqa' kalm għax fi kliemu l-għaqda nazzjonali għandha dejjem tibqa' tirrenja fuq kollox.